Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ma weġibx għall-mistoqsijiet tagħna dwar ir-responsabilità politika li għandu jerfa' wara li l-inkjesta maġisterjali sabet mod ċar li l-Prim Ministru l-Brigadier u s-soldati ma kinux involuti fi qtil ta' immigranti. Iktar minn hekk l-inkjesta qalet li l-allegazzjonijiet li saru fost oħrajn mid-deputat nazzjonalista ma kinux imsejsa fuq provi u ma sarux il-verifiki. Iżda meta staqsejnieh dwar ir-responsabilità politika, Jason Azzopardi lebbet lem, hekk kif ħareġ mill-Parlament. Dr. Azzopardi, ħatkun qed terfa' responsabilità politika wara l-inkjesta? Ħatitlob apoloġija? Dan l-aħħar aġir ta' Jason Azzopardi li ma jweġibx għar-responsabilità politika ikompli ma dak li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li fl-ewwel jiem waqaf il-muta dwar l-aġir ta' dak li hu ħareġ u għalih imbagħad kompla jiddefendih. Dr. Delija, se titlob lil Dr. Jason Azzopardi jerfa' x'tip ta' responsabilità politika wara l-inkjesta? Ma jidhirlix illi hemm responsabilità politika ta' Jason Azzopardi? Jason Azzopardi lanqas dwar apoloġija lis-soldati, membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 ma wieġeb. Iżda waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa l-oħra, Jason Azzopardi qal li ma jagħmel apoloġija qatt u ta' xejn. Ma nagħmel apoloġija qatt u ta' xejn meta jiena naqdi doveri tiegħi bħala avukat. Jason Azzopardi kien prova jaħrab mill-allegazzjonijiet li għamel wara li rrinunzja ruħu mid-denunzji li kien fetaħ. Dan ftit wara l-informazzjoni li kienet resqet l-Aqda Repubblika stess kienet uriet li l-allegat sabotaġġ ta' dgħajsa tal-immigranti ma kien xejn għajr proċedura normali li ssir biex issalva l-ħajjiet fuq il-baħar. Fil-fatt l-inkjesta mmarkat dan u semmiet ukoll żbalji kardinali li saru minn min għamel l-allegazzjonijiet li ġew firmati mhux biss minn Jason Azzopardi, iżda anke mill-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista, l-Avukat Paolo Borġ Olivier. Il-kwerela li daħlet għand il-Kummissarju tal-Pulizija allegat attentat ta' qtil ta' migranti bejn id-9 u l-11 ta' Marzu, iżda l-Maġistrat innota li f'dawk il-jiem il-membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 lanqas biss kienu fuq xi ħidma ta' salvataġġ. F'inkjesta dettaljata ta' aktar minn 400 faċċata, il-maġistrat inkwerenti ġew mifsud kiteb ukoll li fl-istess denunzja l-ewwel jissemmaw akkużi ta' attentat ta' qtil, imbagħad tissemma l-akkuża ta' qtil. Il-maġistrat inkwerenti seta' waqaf hemm li d-denunzja ma kienx korretta skont il-kodiċi kriminali, saħaq b'mod ċar il-maġistrat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.